Jiem il-bot miljum tal-miliet u l-bidu ta' sena ġdida bosta jkunu qed jaħsbu fuq x'se jsajru għal ikliet speċjali ma' tal-familja jew il-ħbieb. Dawn il-ġranet huma sinonimi magħna l-Maltin u l-Awċin u ġeneralment jiġina f'moħħna li nagħmlu xi dundjan u ħlewwiet speċjali tal-okkażjoni. Għalhekk bakkarnan tal-laħam biex naraw u nippruvaw niskopru varjetà ta' ikel li n-nies f'pajjiżna jkunu f'aptitom jew li jħobbu jsajru f'dawn iż-żminijiet speċjali. Karmenu Xkembri sit il-ħanut ma' 7 ta' filgħodu kien diġà mela l-ħanut tiegħu fiż-żurrieq bil-laħam frisk għall-ġurnata għax malli jdoqqu 8 in-nies jibdew ġejjin għax-xirjiet tagħhom. Karmenu li ilu f'dan ix-xogħol għal 25 sena tenna magħna kif dawn l-aħħar snin ra tibdil sinifikanti fil-mod ta' x'jixtru n-nies. Waħda mir-raġunijiet li tagħna kienet li minħabba l-familji qed jiċkienu, in-nies qed jażlu aktar li jmorru għal ikliet iżgħar u bnini. Ħallhom in-nies iħobbu jvarjaw. L-iktar li jmorru għal laħam mimli, għal majjal mimli, dundjan mimli, sriedek mimlijin, fnik mimlijin. Il-familja ta' Karmenu hi rinomata sewa l-industrija tal-fnik f'pajjiżna. Fil-fatt għandhom razzett bel-fenka, xi ħaġa li aktar x'tagħmilhom uniċi fil-produzzjoni tal-laħam tal-fenek. Karmenu spjega li bħala parti mill-mestier tagħhom ħolqu riċetti differenti li jinkludu il-laħam tal-fenek. Din aħna bdejna xi ħaġa provajna nagħmlu xi ħaġa differenti snin twali ilu ġifieri wara li bdejna bil-farm. Komplejna nippruvaw nevolvu biex nagħmlu xi ħaġa differenti u għamilna bosta affarijiet ma' żmien, evolvejna ħafna fil-prodotti, għamilna l-fenek mimli pereżempju li huwa ideali bħallhom, nagħmlu t-salzett tal-fenek, nagħmlu l-burger tal-fenek, nagħmlu kebabs il-fenek, hemm min jieħdu minst u javventura u bih niffiletjaw ukoll u mbagħad dak li jkun jimli ħalwej tiegħu jiġifieri. ħafna x'tista' tagħmel bil-fenek. One News staqsaw koll il-Karmenu x'inhuma l-preparamenti għal dawn iż-żminijiet li jkunu ftit aktar biżla minn żminijiet oħra u jekk jagħtux pariri siwja lin-nies dwar kif se jsajru l-ikel li jkunu xtraw. Karmenu weġib